Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Stqarrija tal-Kurja dwar l-inċident fej assis fil-Knisja ta' Żurrieq ġie ffilmjat jgħid kliem qiebes kontra il-parroċċjani tiegħu ġiet milquha minn baraxx ta' kummenti favur l-istess saċerdot u fl-istess ħin kundanna għaliha li kienet pronta toħroġ li tgħid li dan kien abbuż meta f'każi ta' sew gravi ma qalet xejn. Anke assissin oħra ħarġu jirrimarkaw dwar dan. Fil-medja soċjali tal-Kurja, il-maġġoranza assoluta ta' dawk li kkummentaw qablu li s-saċerdot fi Żurrieq anke mal-ġrajja biblika ta' meta Kristu wkoll qabżitlu u rvella fit-Tempju tal-Alla. Fl-istess ħin ġibdu l-attenzjoni li tmexxija tal-Knisja f'Malta reġgħet uriet kif timxi bid-double standards. Dan għax fil-waqt li malaj ħarġet sqarrija tgħid tagħha dwar l-inċident u l-filmat li kien qed jiċċirkola pubblikament baqgħet biss fomma midbuq dwar każi skandalużi fejn kellha iżjed xi tgħid, każi li seħħu fih dan l-istess Knisja stess u mhux biss kien hemm abbużi ta' sew gravi bħal dak f'Lord Home f'Għawdex jew kummenti ta' saċerdoti oħrajn bħalma u David Muscat li appoġġja kummenti razzisti jew tkellem fil-pubbliku anke dwar l-attività sesswali tiegħu iżda wkoll fejn il-membru parlamentari Ewropew David Casa imbotta riżoluzzjoni Ewropea li kienet tinkludi attakk kontra Malta għax għad m'għandix l-abort legalizzat jew fil-kwistjoni tal-artijiet fil-qala fejn wara l-Arċesqof ċeda il-poter fuq il-fondazzjoni li tamministrom familja diġà ġiet ordnata tiżgombra minn dara. Dwar il-kwistjoni tal-filmat tal-qassis fiż-Żurrieq ikkummentaw ukoll il-kappillan tar-Ħaġ Ġdid u l-Arċiprit tal-Isla fejn qablu li l-pubblikazzjoni tal-istqarrija tal-Kurja u stramp u misterjuż aktar u aktar meta xi ħadd kellu joħroġ mill-hibernation il-ħadd. Fost oħrajn l-Arċidjoċesi ta' Malta qalet fl-istqarrija li tesprimi d-dispjaċir tagħha għall-inċident li kkonċerna wieħed mis-saċerdoti tal-parroċċja ta' Żurrieq u li tieħu b'serjetà kbira inċidenti ta' abbuż verbali u abbuż ieħor. Sa dan it-tant ikkummentat anke Alessandra Di Crespo li hi impjegata mill-Kurja tal-Arċisqof stess fejn qalet li kieku kienu jeżistu kamras anke lil Kristu kienu jiffilmjawh meta qabżitlu talli min mar fit-tempju muriex ir-rispett dovut.